Id-dawl tijek mil-faraġ tal-qlub ħenna lina u f'ismek eħlisina mil-ħsarat li ġarrabna fid-dnub. Għallasni xomu lej fuq li moddi insa l-ħtija ta' wlidek dajfin u nadafna midbajja ta' ruħna sabiex nejxu għal dejjem safin. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Ismani mulej u ħenna għalija, kun mulej il-għajnuna tijaj. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn l-misteri qaddisa kif inu xieraq. Narbu ftit il-kuxjenza tagħna, nitolbu maħfra sinċira lill-Alla u nweduh li nwarbu kull ħażen biex nibqgħu ħbieb miegħu. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil, bil-ħallej dmirijieti, ħtijatijaj, bl-ikbar ħtijatijaj. Għalek nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti titolbu għalija lil-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, nitolbu til-Quddisja b'suffraġġju tal-mejtin Viktorja u Joseph Tewma. Fit-tiba tiegħek mulej għenna inkomplu l-għemil ta' indiema li bdejna biex it-takkistana tal-ġisem isejħinna nagħmluh b'fema safja b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi saltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arim il-ktieb tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej, iftaħ garġik, għajjat u la tiskoċ, u li leħnek bħal tromba, dnubhom uri lill-poplu tiegħi u ħtijietom lil dar Ġakob. Imma li kuljum ifittxu jixtiequ jarfu triqati bħalli kieku ġens li jagħmel is-sewwa u li ma ħallix l-ordnijiet ġusti ta' Alla tiegħu. Jitolbuni ġudizzji fis-sewwa, jixtiequ jersqu lejn Alla. Għaliex somna u int ma ħarestx, akkisna ruħna u int ma ntbaħx. Araw, f'jum is-sawm tagħkom tagħmlu li tridu u taqsu lil ħaddiem tagħkom. Araw, issumu bil-kustjonijiet u l-ġlied u tidorbu bil-pon bl-ħaq. Jekk issumu kif qegħdin issumu issa, leħinkom ma jinstemax fil-għoli. Jaqgħu jien joġobni sawm bħal dan, jum biex bniedem jakkes lilu nnifsu, biex ibaxxi rasu bħas-simar u jimted fuq ix-xkora u l-irmiet. Tgħidu int dan sawm jum joġob lill-mulej. Jaqgħu mhux dan is-sawm li jiena rrid, jiġifieri li tħoll l-irbit tal-ħażen u tqaċċad ix-xkiel tal-madmad u tibgħat ħielsa l-maħqurin u tkisser kull madmad. Mhux li taqsam ħobżok ma' minhu bil-ġuħ u tdaħħal f'darek lill-imsejken bla saqaf. Mhux li tlibbes lil min tara qarwien u n-nies ta' darek ma tinsihomx. Imbagħad ifitx bħaż-żernija id-dawl tiegħek u malajr talaqlek il-ġerħa tiegħek u
Qudiemek timxi l-ġustizzja tiegħek u l-glorja tal-mulej timxi warajk. Jekk biss issejjaħlu iwieġeb il-mulej, jekk tajjatlu jgħidlek hawn jien. Il-kelma tal-mulej. Qalb maqsuma u sobina ma twarrabix o Alla. Qalb maqsuma u sobina ma twarrabix o Alla. Ikollok ħnina minni u Alla fit-tjubitek, fil-kobor ta' ħnina tiegħek ħassa ħtijieti, aħsilni kolni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Qalb maqsuma u sobina ma twarrabix u Alla. Għax jien narafhom ħtijieti, id-dnub tiegħi dejjem qudiemi, kontrik biss jiena dnibt u dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt. Qalb maqsuma u sobina ma twarrabix u Alla. Għax lilek ma joġbokx is-sakrifiċċju, nofrilek vittmi maħruqa u ma tilqaħħomx. Is-sakrifiċċju tiegħi u Alla hu l-qalb niedma, qalb maqsuma u sobina ma twarrabix u Alla. Qalb maqsuma. Gloria u tifħir lilek Kristu. Gloria u tifħir lilek Kristu. Fitxu il-ġid u mhux id-deni jekk tridu tgħixu u l-mulej ikun magħkom. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien resqu lejn Ġesu id-dixxipli ta' Ġwanni u qalulu: għaliex aħna l-Fariżej insumu u d-dixxipli tiegħek ma jsumux. Qalilhom Ġesu: huwa l-mistednin tal-arus ser isewda qalbhom sakemm il-arus ikun għadu magħhom, imma jasal il-jum meta l-arus jittaħdulhom minn magħhom u mbagħad isumu. Il-kelma tal-mulej. Nagħmlu sib qasir fuq il-Vanġelu. Mela eżiż din is-silta Ġesu jippreżenta lilu nnifsu bħala il-arus, jiġifieri xi ħadd li qiegħed f'relazzjoni ta' imħabba. Issa sakemm il-mistednin tat-tieġ għandhom il-arus magħhom, x'jagħmlu? Jifirħu. U hekk ukoll id-dixxipli ta' Kristu, is-segwaċi tiegħu, Ġesu kien magħhom u setgħu jifirħu tassew. Ġesu imma ħabbar li ser jiġi jum meta dan il-arus ittieħed u din hija r-referenza li rid jagħmel Ġesu għall-mewt tiegħu li firdet l-arus minn mad-dixxipli tiegħu. U allura kemm kien diffiċli jeżiż dan iż-żmien għad-dixxipli meta ħasbu li kollox kien spiċċa. Sakemm imbagħad irċevew qawwa, il-qawwa tal-Ispiritu Santu għalfejn biex b'kuraġġ setgħu jkomplu il-missjoni ta' Ġesu wara l-qawmien tiegħu. Issa ħuti anke xi drabi fl-ħajja tagħna ta' kuljum inħossu wkoll li l-arus jitteħdilna u nħossu wkoll li Ġesu mhuwiex preżenti forsi fl-aktar waqtiet li konna bżonnu, fl-aktar waqtiet li forsi nitolbuh sabiex jenna u forsi ġelli naqtaw qalbna u ngħidu fejn hu Alla għax qed iħallini mbagħad daqshekk. Eżis kemm ikun diffiċli dawn l-waqtiet. Imma aħna nafu li Ġesu dejjem hemm kif wedna huwa stess x'qalilna Ġesu. Jiena magħkom sal-aħħar ta' żmien. Mela mhux ħajinsik Ġesu. Jagħtik kasek u lestu kolli jgħinek. U allura importanti ħafna li nitolbuh Ġesu sabiex jenna
u nkomplu nħossu dejjem il-preżenza tiegħu f'ħajjitna għax Ġesu dejjem preżenti. U importanti li npoġġuh quddiem għajnejna fil-ħajja tagħna minn filgħodu sa filgħaxija. Il-preżenza ta' Ġesu qatt m'għandha titlaq minn quddiem għajnejna. Għalhekk ngħidulu mulej ismana u ħenna lina watina maħfra ta' dnubiet tagħna bil-wieqf. Il-mulej Ġesu jistedinna sabiex namlu penitenza għax is-saltna ta' smewiet qorbot. Nitolbu biex ir-Randan ikun żmien ta' konverżjoni għalina il-koll u ngħidulu mulej bierek il-poplu tiegħek. Mulej bierek il-poplu tiegħek. Għall-isfijiet u għall-preżbiteri u djakni sabiex ikunu ministri li jħabbru l-kelma tiegħek li taħfer u s-salva nitolbu. Mulej bierek lill-poplu tiegħek. Għal kull min isofri inġustizzja u moħqrija sabiex tintradlu id-dinjità tiegħu ta' bniedem maħluq fuq ġbija tiegħek nitolbu. Għal foqra u l-batuti tas-soċjetà sabiex fir-Randan isibu solidarjetà u għajnuna mill-komunità nisranija nitolbu. Għalina biex l-osservanza esterna ta' penitenza tkun sinjal ta' konversjoni profonda fil-qalb u fl-ispirtu nitolbu. U fl-aħħar namlu it-talba personali tagħna. Mulej Alla tagħna, għallimna t-triqat tiegħek mis-smieħ tal-kelma lis-salva. Ħalli nimxu fuq il-kmandamenti tiegħek b'qalb ferħana u ġeneruża bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddaf li mulej meħżuniti ridnu b'tiegħi naħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Nofrulek mulej is-sagrifiċċju f'dan iż-żmien tar-Randan imqaddes biex bil-qawwa tiegħu il-femiet tagħna jsiru jogħġbuk u jseħħilna b'ħeffa akbar inżommu il-qis f'kollox bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullhom kien raddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax inti ta' kull sena lil fidili tiegħek jogħġbok tagħtihom li jitnatfu f'ruħhom u jistennew bil-ferħ il-misteru tal-għid biex bħeġġa akbar jagħtu qima lilek kif inhu dmirhom
jgħixu aħjar is-sagramenti li bihom twildu mill-ġdid u hekk jitwasslu għall-milja tal-grazzja ta' wliedek. Għalhekk mal-anġel mal-arkanġli, mat-troni mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 muri Alla tal-eżerċiti, smewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewiet, mbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew inti mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ħibati ħajl ħobs, raddi l-ħajr, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi, Walla tiegħi, jiena nħobbok u nadurak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġraddi l-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi, Walla tiegħi, jiena nħobbok u nadurak. Danu l-misteru tal-fidi, salvana into salvatur ta' dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qadejja tiegħek Viktorja u Joseph Temwa li joġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-irwieħ li m'għandhomx min jitlob għalihom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzom Alla Marija, ma' San Ġusepp Żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek.
bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna da kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil mnoħa għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw Elena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikkun jiswew lilna li snitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu li jobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Ħennin dawk li jersqu lejh u jirċevuh. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Żdejt kelma waħda, ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Yeah.
Irfa'ilu fuq ħaddejk, kienu l-ħafna tnubi tiegħek, Ġesu twajjeb ħaferu Ġesu tiegħek, ġismek imqaddes, jien blaħina ħarsien, kienu l-ħafna tnubi tiegħek, Ġesu twajjeb ħaferu Ġesu tiegħek, mara bilek, salib ħarax fuq spallejk, kienu l-ħafna tnubi tiegħek, Ġesu twajjeb ħaferu Ġesu tiegħek, idejk minni fet, dawk li msiber tal-ħaddin, kienu l-ħafna tnubi tiegħek, Ġesu twajjeb ħaferu Għamel mulej li kull xrob li ħadna ikun jisbirna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Kjoġobkom bil-wieqfa. Nadurawk Ġesu imberkuk. Nadurawk Ġesu imberkuk. Nadurawk Ġesu imberkuk. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, biex bissem li ħadna f'dawn il-misteri qaddisa impattu għal dnubietna, nitħejjew tajjeb Alla jnuna tat-tiba tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Nfaħru lil Marija, tal-Alla u tal-bnedmin, nannula li zibaħanja bil-fer taqlub safi, Marija ħanina min qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed tawlidek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.